Il-Partit Nazzjonalista se jkompli bil-ħidma tiegħu favur il-poplu Malti u Awċi għaliex bħalissa il-Partit Laburista jinsab fi stat ta' paniku, għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jkompli jkun gvern alternattiv b'saħħtu. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Borg waqt li kienet jindirizza l-Assembleja Reġjonali li saret fis-sub-headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'Tasanna ta' Għawdex fejn kompla jwassal il-viżjoni tiegħu għal pajjiżna. Borg qal li l-ewwel xahar tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista kien wieħed ferm impenjattiv b'kuntatt kontinwu u dirett man-nies, dan fil-waqt li saħaq li qatt m'għandna ninsew l-eruq tagħna għaliex hekk biss jista' jkun hemm ħidma effettiva għal ġid ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello aċċenna fuq l-importanza tal-għaqda, dan fil-waqt li qal li qed jidher biċ-ċar li l-messaġġ qawwi u ċar tal-Partit Nazzjonalista qed iwassal għat-tiġdid u qal ukoll l-Assembleja Reġjonali sarraf f'opportunità biex in-nies jgħidu x'ħidma jixtiequ jaraw f'Malta u f'Għawdex. Ix-Shadow Minister għal Għawdex Chris Sajt tkellem fuq ix-xahar li Borg ilu kap tal-Partit Nazzjonalista fejn qal li qed jidher biċ-ċar li qed jirrenja l-entużjażmu u spjega wkoll il-Partit Laburista jinsab f'paniku u qed jieħu kull opportunità biex jattakka l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista, ħidma li qed issir fl-interess tal-poplu. Intant preżenti għal din il-laqgħa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Borg u Sera kien hemm ukoll ix-Shadow Minister Bernice Bonello, numru ta' kandidati fisem il-Partit Nazzjonalista fuq Għawdex kif ukoll numru ta' attivisti.